Il-Gvern se jerġa' alloka 5 miljun euro mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali biex jintużaw sabiex l-atleti Maltin ikomplu jitħarġu. Ħabar dan il-Prim Ministru Robert Abela meta indirizza avveniment li sar l-erba' filgħaxija fi Pjazza Kastilja biex jiċċelebra l-kisbiet sbieħ tal-kontinġent Malti fil-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa illi sar f'Malta. F'dan il-logħob it-tim Malti kiseb l-aqwa riżultat li qatt kiseb b'97 midalja. L-attività kellha tema niċċelebraw Team Malta u offrit spettaklu li kien jinkludi lil kantanti Aiden u Amber li kantaw il-kanzunetta uffiċjali tal-logħob ta' din is-sena, Shine Your Light. Il-Prim Ministru qal li fl-istess waqt li se jalloka dawn il-fondi ġodda għat-taħriġ, il-Gvern se jkompli jinvesti wkoll fl-infrastruttura sportiva u fl-Iskola Nazzjonali tal-Isport u żaħajr lill-atleti kollha kif ukoll il dawk li kienu essenzjali biex setgħu inkisbu r-riżultati tajbin u awguralhom għal aktar suċċessi. Tkellem ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima li wkoll feraħ u ringrazzja lill-atleti u lill-isportivi kollha. L-istess għamel il-President tal-Kumitat Olimpiku Malti, Julian Pace Bonello, li ringrazzja wkoll il-Gvern tal-li kontribwixxa finanzjarjament biex seta' jitwetta il-pjan tekniku sportiv bit-tħejjija għall-logħob. Iċ-Chairperson tal-Kumitat Organizzattiv tal-Logħob tal-Pajjiżi Żgħar tal-Ewropa 2023 Marku Tajjar esprima sodisfazzjon tiegħu għar-riżultati li qed jiksbu l-isportivi Maltin u aċċenna għall-benefiċċji li anke l-ekonomija Maltija kellha minn dan l-avveniment prestiġjuż.